Din ir-rokna qed tiġi miġuba lilkom mill-paġna ta' Facebook Kelma Kelma. It-tromba, kelma jista' jkollha aktar minn tifsira waħda. Ngħidu aħna pjanta tista' tkun xitla jew disin tal-perit. Rieħ jista' jkun kurrent tal-arja li jonfoħ u jvenven, jew marda ħafifa li timbokka jekk titperreċ. Kelma li għandha ħafna tifsiriet differenti il-kelma tromba. Kemm il-tifsira taħseb li għandha? Carmel Ġikawki fil-poeżija it-tromba isemmi 7 tifsiriet differenti. Taf tgħidli x'inhi tromba? Ġakkin staqsa l-papa għax din biċċa mill-homework li lilna l-għallimta. Ħafifa l-papa wieġbu u int tafa imma nsejt. It-tromba tkun bħal kamra fit-taraġġ ħdejn il-bejt. Skużawni l-mama qabżet, mhux għax irrid immieri, imma tromba tkun il-biċċa ta' fuq il-kuċinieri. U jien in-nannu ndaħal bla skola injorant, imma dejjem ħsibt li tromba imnieħer lill-junfant. U le qabżet in-nanna hekk kif magħhom ħadita. It-tromba tkun lon qoli ta' żarbun goff tax-xita. U hekk dwar x'inhi tromba tilwima sħiħa bdiet li damet sa flaxija sa x'in waslu t-tzijiet. Staqsew li t-tiju għallhom li tromba ddoq bl-infieħ li jistrument tal-banda u ddoq ta' sew sabiħ. U mur merietu t-tija, it-tromba herba ġib, tkun rifnu jduru jaqat u tiknes kull ma ssib. U żdiedet it-tilwima dwar x'tista' tromba tkun, kulħadd jgħajat u jisħon, kulħadd irid raġun. Ftakart imbagħad qalilhom ġakkin jibżaw jirtot, ftakart x'inhija tromba, strument biex tara l-bot. Grazzi lil dawn il-kumpaniji tal-appoġġ tagħhom, ta' Mena Estate, ta' Nenu The Artisan Baker, Pasta Zara, Maple Bakery u l-paġna ta' Facebook Kelma Kelma.